Ġie miftuħ uffiċjalment l-Uffiċċju Tal-Għajnuna Legali fil-Belt Valletta li fost oħrajn se jirċievu servizz minnu mingħajr ħlas vittmi ta' vjolenza domestika. Dan b'investiment ta' 1.4 miljun euro fil-kirja tal-binja għal 10 snin, manutenzjoni tal-uffiċini u ħlas tal-pagi għall-impjegati ta' dan l-uffiċċju. L-uffiċini ġew miftuħa uffiċjalment minn MART il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela flimkien mal-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zammit Lewis fid-dawl tas-sittax-il ġurnata ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Il-Ministru Zammit Lewis spjega kif dan huwa investiment dirett fil-ġlida kontra l-vjolenza domestika. Dan huwa investiment inizjali ta' 1.4 miljuni fil-ġlieda kontra l-vjolenza domestika. Mhux biss dal-bini, mhux biss l-investiment fil-running cost, l-investiment fin-nies, iktar impjegati, però wkoll iktar avukati minn komplement ta' 6, issa se naslu għal komplement ta' 26 avukat minnhom bi speċjalizzazzjoni fil-vjolenza domestika kif ukoll 6 prokuraturi legali. Ġifieri il-Gvern joffri kwalunkwe servizz biex min għandu l-kuraġġ li jirrapporta li jitlob l-għajnuna joħroġ minn din il-pjaga soċjali. MART il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela stqarret kif fil-professjoni legali tagħha iltaqet ma' bosta każijiet fejn persuni li jkunu qed ibatu fiskiet minħabba l-vjolenza domestika jisibuha diffiċli biex iħallsu għas-servizzi legali u għalhekk l-investiment f'dan is-servizz huwa kruċjali. Jeżistu każijiet fejn nisa, fejn partners li jinsabu għaddejjin minn vjolenza domestika ħafna drabi jsibuha diffiċli biex iħallsu lill-avukat, forsi minħabba l-fatt li huma finanzjarjament dipendenti fuq ir-raġel jew il-partner tagħhom jew inkella għaliex isibuha diffiċli li juru lir-raġel li ħajmorru għand avukat. U allura l-pass tal-lum juri kemm il-Gvern qiegħed jagħmel wetta b'mod ċar mhux biss billi jilleġisla liġijiet, però billi wkoll juża r-riżorsa umana biex indirizza din il-pjaga soċjali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rozjan Kutajjar stqarret kif dan il-proġett kien fuq net tal-aġenda tal-Ministeru e kif ser joffri soljef lil dawk kollha li jixtiequ jieħdu azzjoni kontra l-aggressur tagħhom u m'għandhomx biex iħallsu s-servizzi legali li għandhom bżonn.